Ħaj, kif int? L-ewwel qed taqbiż dan il-video għax il-fitness u l-fat loss tiegħek li tantilek tixtieq ħajibdaw. Ejja mien. Il-vjaġġ tiegħek ħajibdaw mhux ma' mal-coaches biss, iżda ma' din il-familja ma' dawn il-membri illi bħalek iridu jitilfu x-xaħam u jittawnew. Għandok ċaw ċipa. L-ewwel li ħanagħmlu li ħansiru nafuk. U jekk naraw li hemm xi programm li jgħod għalik, ħanfehmuk dak il-programm u anke nlaqgħuk ma' fejn inti ħadkun qed tibda tagħmel suċċess bil-ħajja ġdida tiegħek. Okej, mela issa nitkellmu fuq ix-xjenza wara dak li nagħmlu. Da jkun 20 minuta ta' weights u ta' cardio exercise illi jibdew l-ewwel net warming up. Wara l-warming up nimxu mill-ewwel għal taħlita ta' full body exercises. Inħadmu l-muskoli kollha ta' ġismek biex inti taħraq ix-xaħam u tittonja f'qasir ħin. U nispiċċaw dak li jgħidulu cooling down u stretching biex bekk inkunu għamilna dak li hu xjentifikament magħruf bħala l-afterburn fejn inti tista' tkun qed tkompli taħraq ix-xaħam għal bejn 12 u 36 siegħa wara s-session. Il-fatt li jiena fil-mera issa qed nara daqsxejn iktar riżultat meta speċjalment nilbes qmies nara ħadd toqgħod li sew. Is-self-esteem tiegħi reġa' qed jola, thank God, u thank you tal-familja ta' New Better Life għax nikkonsidraha bħala tieni familja tiegħi. Is-sessions tal-ġen, once li tidħol hawnhekk bħal speċi l-enerġija mal-ewwel tħossha u n-nies jilqgħu coaches professjonali joqogħdu miegħek u jtuk il-kuraġġ. Nofsija s-session u effettiva ħafna, jiġifieri la taħsbux għax nofsija tgħidu li mhux ħadd tgħaddew xi ħaġa. U għawek, speċi anka uffiċi tal-itta parking, anka biex tinħasel u għek kollox għaw. Din teamwork, nħodu pjaċirek, nkunu maqudin, niġi jisu xi 5 darbit u niġi minn Marsa Skala, nħossni tajba għalkemm naqalbot imma niġi għax il-coaches jagħmlu lek kuraġġ. Il-ħinijiet huma vasti ħafna, jiġifieri ma tistax tgħid timmissja waħda, ssib waħda l-oħra filgħodu flaxija. Missita ta' filgħodu għandek sa' 7 għaddejjin ħin kollu. Nista' nibbukja online u minn fuq il-computer. L-exercise tista' jagħmilhom kulħadd. Ir-riżultati dejjem tarahom, jiġifieri mill-ewwel session ħadd tarahom ħadd tħossok bl-enerġija b'kollox u mbagħad ħadd tibda jinkoraġġewk u tibda waħdek bħal speċi ma l-ewwel tħossok aħjar. Kienet inħossni li inti ġa mixja inqast. U iktar ma jgħaddi żmien tibda tħossok qed tonqos, tibda tħossok komda fil-ħwejjeġ. X'titlef m'għandkom, x'tigwadanja għandkom hawnhekk. Nħares lejn il-mera u nħossni kuntent. Okej, inti u jien it-tnejn nafu dan il-video ħajspiċċa. X'kien jitlaq leħni mhux ħad tibqa' tisma' dan il-messaġġ aktar. Għandek bżonn tieħu deċiżjoni issa. Diġà rajt ħafna minn dak li għamlu, l-għażla hija tiegħek. Is-session li jmiss, il-meeting li jmiss huwa fuqna. Niltaqgħu dal-waqt, nispera li nistgħu ngħinu.